Żagħżugħ li sa ftit tal-jimilu kien student fl-Emcast uża l-YouTube biex jaqsam il-ħsibijiet tiegħu ħalli jispjega raġuni għaliex irriżenja mill-Emcast wara li l-gvern ma tax lill-għalliema tal-Emcast dak li ħaqhom bidriet. Daniel Ċilja sostna li din kienet waħda mill-itqal deċiżjonijiet li qatt ħaf ħajtu u saħaq li telaq minn din l-istituzzjoni wara li xi xarejn ilu kien ingħata bidu għall-istrajk tal-għalliema mal-MUT. U saħaq li jaqbel magħha hekk kif l-għalliema tal-Emcast kien ħaqhom iż-żieda bħal ma ħadd ieħor. Xi xarejn ilu beda l-istrajk tat-teachers mal-MUT. Dal-istrajk beda għax ridu paga aħjar, which naqbel magħha sa ċertu punt. Għax tipo ta' fej teachers oħra ħadu żieda fej li kien ħaqhom teachers tal-Emcast ma ħaduwiex di-żieda. Li ma naraħiex fer fuq it-teachers tal-Emcast. Daniel saħaq iżda li l-istudenti ikollhom bżonn l-għajnuna tal-għalliema hekk kif fil-fema tiegħu dan it-tilwim kollu fixkel ferm lill-istudenti. Iż-żagħżugħ saħaq li dan l-istrajk assolutament ma għen lil ħadd hekk kif kemm l-istudenti kif ukoll l-għalliema batew mis-sitwazzjoni hekk kif xorta waħda dawn tal-aħħar għadhom ma ħadux li riedu. L-istrajk tat-teachers vera men il-ħadd. I mean, għas il-teachers sa ċertu punt għadu menux. Għax tipo ta' ma ħadux li għandhom bżonn, ma ħadux li jridu. Daniel sqarru koll li fit-tieni semestru kienu qalulhom li l-klassijiet kienu se jinqasmu wara li l-istudenti kienu rabbew relazzjoni bejniethom iżda din il-mossa ma kienx għal kulħadd. Ħaġa oħra tipo ta' ma rajtx fer fuq da kollu li kien hemm klassi minnhom għax marru jiġġieldu mad-direttur ħadu tagħhom. Jekk għandek taqsam aqsam il-klassijiet kollha mhux taqsam il-kulħadd barra klassi waħda għax mhijiex ħaġa fer. Fil-waqt li ringrazzja lil kull min taħ l-appoġġ wara din id-deċiżjoni li ħa, Daniel insista li jispera li l-istudenti futuri tal-Emcast ikunu trattati ferm aħjar minn dawk preżenti.